Fil-qorti bdiet tinstema' l-kompilazzjoni tal-Jiem De Bono li jinsab akkużat bl-attentat taqtil tal-kontestabbli Simon Xkembri. Fil-qorti ngħad kif il-ġrieħi setgħu kienu fatali li kieku ma teħdiċ azzjoni immedjata mill-ewwel mill-paramediċi. L-ewwel ma xehed kien it-tabib mid-Dipartiment tal-Emerġenza li qal li l-ġrieħi li kellu Xkembri kienu fost l-ar li qatra. Xehed ukoll l-Ispettur Fabian Fleri li rrakkonta kif seħħ l-inċident sakemm sar l-arrest taż-żagħżugħ. Spjega li l-kontestabbli Xkembri waqqaf lil Jiem De Bono għaliex ma kienx li jibes seatbelt talbu għal-liċenzja tas-sewqan u De Bono wieġeb li ma kienx fuqu u eventwalment saq għal fuq il-pulizija. Il-kontestabbli Xkembri jinstab 400 metru l-bogħod mitluq mal-art saħaq li l-inċidentant kien gravi li telefonata li saret minn tifla l-għajnuna qalet li l-pulizija kien maħsub li hu mejjed. Hekk kif De Bono ħarab mill-post fid-direzzjoni lejn Takandja kienu informati l-pulizija tal-Araju li ħarġu minn Takandja stess u De Bono kif ra l-pulizija prova jdur u spiċċa f'ħajt. Ħareġ mill-vettura fejn ħarab jiġri u eventwalment ġie arrestat. Il-pulizija għamlet lil De Bono wkoll eżami tal-breathalyzer li riżulta fin-negattiv waqt l-interrogazzjoni fil-preżenza ta' avukat u kollox irrekordjat De Bono baqa' passiv u kull ma qal kien li joqgħod f'garaxx li fih suppost hemm il-karozza garaxxjata. Fix-xhieda tal-Ispettur Pier Guido Saliba ingħad kif Simon Xkembri kien xtara l-ilbis protettiv minn jeddu xi ħaġa li ġabet reazzjoni mill-Maġistrat Joe Mifsud fejn saħaq li l-pulizija għandhom jingħataw l-aqwa mezzi ta' sigurtà. Xedu wkoll aktar pulizija u kollegi ta' Simon Xkembri li rrakkontaw ix-xena ta' kexkix li sabu ma' wiċċhom u ħareġ ukoll kif ix-xena li raw quddiem għajnejhom kienet waħda li ħallit fuqhom xokk kbir. Lejn tmiem is-seduta d-difiża għamlet talba l-supervizjoni ta' De Bono li ma talba ntlaqat għalhekk li hemm De Bono se jkun qed jinżamm taħt supervizjoni fit-taqsima jors fl-imtaħleb. Is-seduta ġiet aġġornata u mistenni tkompli nhar il-ġimgħa l-ewwel ta' Ġunju fid-9 ta' filgħodu.